Robert Abela qed jerġa' jwiegħed trasport tal-massa, però għal darb'oħra m'hemm l-ebda time frame la meta ser tibda u lanqas meta ser tkun lesta din is-sistema. L-unika ħaġa li qal Abela hi li n-nies ser ikollhom x'jistennew wara l-elezzjoni ġenerali għaliex sa issa għadhom imweħħlin fl-istudji. Arub bħalissa qegħdin fażi ta' l-istudji tagħhom. Terġa' tingħata l-fiduċja, terġa' tkun Prim Ministru. Il-metro, kemm ittija importanza? Primarja. Turija ċara kemm dawn mhuma xejn għajru edit firħa bħalma għamel il-gvern fuq il-metro. Net News istaqsa lill-Ministru Laborista Mirjam Dalli dwar dan il-proġett, però jidher biċ-ċar li m'għandix idea dwar dak illi qal Robert Abela. Għandkom time frame? Meta ħajibda, meta ħajspiċċa? Il-trasport tal-massa qed nigussak imma xarressa tlaqt li minn fuq l-enerġija. Qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet ukoll kien hemm il-weda tal-metro, mhux tal-li għadha ma bdiċ però tal-li saqasna fuq hux ħajkun hemm metro jew le. Biex ħankompli risposta biex wieħed iwassal dawk il-proġetti b'mod li ikun l-iktar jagħmel sens għal pajjiż u li jkun iktar effettiv u l-iktar effiċjenti. Bħala timeline u dati m'għandniex. Spjegajtlek ta' diġà. Dan fil-waqt li deputat Prim Ministru Ian Borch, l-eks Ministru ta' Trasport, lanqas biss indenja jirrispondi dwar din is-suppost weda. Rigward il-mass transport, għandkom xi timeline? B'kuntrast il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qed iwiegħed pjan ċar b'miri definiti fejn kommess li jvara il-proġett ta' trasport tal-massa fi żmien mitjum minn meta jiġi fdat mill-elettorat fit-tmexxija tal-pajjiż.